Millum, 4,000 student bdew jirċievu l-assessjar tagħhom mill-Metzek li fid-dawl tal-pandemija ħapost l-eżami taċ-ċertifikat tal-edukazzjoni sekondarja. F'suġġetti ewlenin bħal Malti, l-Ingliż u l-Matematika, ir-riżultati baqgħu fl-istess livell. F'konferenza tal-aħbarijiet, iċ-chairperson tal-Metzek Dr. Oded Vassallo spjegat li f'din is-sitwazzjoni bla preċedent saru arranġamenti biex fiċ-ċirkostanzi l-affarijiet jimxu kemm jista' jkun b'mod normali. Semmiet li kien hemm il-ħtieġa li l-istudenti jirċievu ċertifikazzjoni li ilhom jistudjaw għaliha, filwaqt li s-sitwazzjoni tkun waħda ġusta u ekwa mal-istudenti kollha. Spjegat li biex dan isir kien hemm bżonn l-informazzjoni mill-iskejjel kollha. Aħna ġbarna l-informazzjoni u din inħadmet mod u maniera li dejjem kif qed ngħid żammejna f'moħħna li jkun hemm kollox ġust u eku għall-istudenti. L-assessjar sara bbażi tal-informazzjoni li nġabret mill-eżamijiet magħrufa bħala tal-MOOCs li jsiru fl-iskejjel qabel is-sekk. Dr. Vassallo rrimarkat li l-MOOCs huma li żjed eżami viċini l-kundizzjonijiet tal-eżami tas-sekk. Ma dawn inġabret ukoll l-informazzjoni dwar il-prestazzjoni ta' kull student fis-suġġett fis-snin preċedenti. Kienu intenzjonati bħala mock normali tal-iskola. Hija sitwazzjoni li ġejna fiha li ġallitna mbagħad nużaw il-mock ħabba dal-eżerċizzju. Allura kienet importanti li naraw ukoll it-trends li kienu għaddejjin f'kull suġġett matul is-snin u naraw li dis-sena ma tkun xejn differenti mis-snin ta' qabel. Semma li l-gradi tradizzjonali jinqasmu fi 3 livelli. Livell 3 jiġbor il-gradi minn 1 sa 5, livell 2 jiġbor il-gradi 6 sa 7 u livell 1 jiġbor il-grad U. Ingħatat statistika fi 3 suġġetti ewlenin, l-Ingliż, il-Malti u l-Matematika. Fl-Ingliż, Dr. Pirotta qal li din is-sena 66.5% ġabu livell 3, meta mqabbel ma' 66.9% is-sena li għaddiet. Fil-Malti, 76.1% ġabu livell 3, meta mqabbel ma' 77.8% fl-2019. Filwaqt li fil-Matematika, 69.2% ġabu livell 3, meta mqabbel ma' 69.1% s-sena ilu. Fakkar li dawn il-levelli mhux biss jinfetħu għal reviżjoni, iżda dawk li jixtiequ jagħmlu eżami u jġibu grad tradizzjonali jistgħu jagħmlu dan f'Settembru. Dr. Pirotta tenna li l-livelli li kellhom jintużaw f'din is-sitwazzjoni se jibqgħu validi daqs kwalunkwe kwalifikazzjoni li setgħu ġabu mill-eżami tas-sekk, inkluż għall applikazzjoni futura fl-università.